L-Arċisqof Xikluna bagħat tal-Patri Mark Montebello talbu jiltaqa' miegħu tul il-jum ta' Tlieta. L-laqgħa li hija reazzjoni għal storja pubblikata fil-ġurnal di Malta Independent ta' Tnejn. Fl-artiklu kien irrapportat kif Patri Montebello ibierek iċ-xriket tal-għerusija ta' koppja omosessuali fejn saħansitra kien ippubblikat ukoll ritratt. Huwa mistenni li wara l-laqgħa l-Arċisqof jikkomunika l-pożizzjoni tiegħu permezz ta' komunikat mill-Kurja. Kien hemm drabi fejn Patri Mark Montebello esprima fehma li tista' tkun interpretata favur żwiġijiet bejn persuni omosessuali u anki favur tberik ta' għerusija. Iżda l-Knisja Kattolika hija kontra żwieġ ta' koppja gej, iżda temmen u tippridka li persuni omosessuali għandhom ikunu rispettati u jingħataw l-għajnuna pastorali. Ikkuntattjat minn One News Montebello ma xtaqx jikkummenta għalkemm ikkonferma li l-Arċisqof bagħat għalih. Fl-aħħar sinodu tal-familja, ħafna mill-isqfijiet Kattoliċi ma laqgħux aċċettazzjoni akbar fil-Knisja ta' persuni gej u li l-Papa Franġisku kien qiegħed jappoġġja. Il-Papa kien ikkritika wkoll il-fatt li l-Knisja għadet timxi ma' mudell wisq riġidu u mhux qed inħalluha tad-datta għaż-żminijiet tal-lum.